Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Josephine u Joseph Misfsud u l-familjari. Jew tinħejju ruħna biex din il-laqa fil-bidu ta' ġurnata oħra ġdida mal-Mulej Ġesu tkun laqa li timlina bil-paċi u l-preżenza tiegħu. Fil-waqt li narfu n-naqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int oġbok turina id-dija tas-sebħ tiegħek bit-twelid ta' ibnek mill-Verġni imqazza Marija. Atina li b'fidi sħiħa inqimu il-misteru ta' din il-ġrajja tal-għaġeb u nġeddu dejjem it-tifkira tagħha bġieħ li jistħoq ilha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien kien hemm raġel minn Sora, mit-tribu ta' Dan, jismu Manuħa, u martu kienet sterili u ma kellix tfal. U der l-anġlu tal-Mulej lill-mara u qalilha: Ara, int sterili u ma għandekx tfal, imma int se titqal u tilet iben. Issa qies li ma tixrobx inbit u anqas xorb li jsakkar u tikkol xejn imniġġes. Għax ara, int se titqal u tilet iben u l-mus ma jgħaddix minn fuq rasu għax it-tifel ikun nażir ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġo fommu u jibda jeħles lill-Iżrael min id il-Filistin. U l-mara marret tajt lill-żewġa: ġie ħdejja raġel ta' Alla, wiċċ ta' anġlu ta' Alla, wiċċ li jbeżlek taraħ. Ma staqsejtux imnejn ġie u lanqas u ma qalli ismu. U qalli: Ara, inti titqal u tilet iben u issa tixrobx inbit jew xorb li jsakkar u tikol xejn imniġġes għax it-tifel ikun nażir ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġo fommu sakemm imut. U l-mara wildet iben u semmietu Sansun, u t-tifel kiber u l-Mulej bierku, u l-Ispirtu tal-Mulej beda jaħdem ġewwa fih. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u sebħek. Kun sur ta' kenna lija, intwet li tiġi dejjem is-salvani. Għax blata u fortizza inta lija, Alla tiegħi ħarisni min id il-ħażin. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Għax inti, Sidi, it-tama tiegħi. Mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħadtni. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Nersaq quddiemek, nersaq quddiem il-kobor tiegħek, Mulej Sidi, biex il-ġustizzja tiegħek waħdek inxandar. O Alla, sa minn żożiti intallimtni u jinsissa għadni nxandar eġubijietek. Mulej,
mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Inqumu bil-wifqa l-kelma tal-Evanġelju. U ta' ġessi li waqaft pala sinjal għal popli ejja biex teħlisna u la tiddawwarx. Il-mulej ma'kom. Ari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Fi żmien Erodi, is-sultan tal-Lodija, kien hemm qassis jismu Zakkarija mit-taqsima ta' Abija. Martu li kien jisimha Eliżabetta kienet min uliet Aaron. It-tnejn kienu ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. Uliet ma kellhomx, għaliex Iżabetta ma setax ikollha u t-tnejn kienu imdaħlin fi żmien. Ġara mela li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla għax kien imissa it-taqsima tiegħu. U skont id-drawwa tal-liturġija intażelu bix-xorti biex jidħol ġewwa fis-santwarju tal-mulej ħalli jaħraq l-inċens. Waqt ir-rit tal-inċens, il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra u derlu l-anġlu tal-mulej wieqaf in-naħħa tal-lemin tal-artal tal-inċens. Zakkarija malli raħ tħawwat u waqa' biża' fuqu. Imma l-anġlu qallu tibżax Zakkarija, għax it-talba tiegħek instemet. Martek Eliżabetta se tagħtik iben u inti issemmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tħennik ħafna u jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel għax hu jkun kbir quddiem il-mulej u ma jkunx jixrob ebda imbit jew xorb qawwi, jimtela bi Spiritu Qaddis sa minn ġu fommu. Huwa ireġġa' lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej tagħhom u hu ġej qabel il-mulej mimli bl-Ispiritu tal-qawwa ta' Elija biex iraġġa l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu ireġġaħħom għall-għaqal tal-ġusti ħalli jlesti l-poplu imħejji sewwa għall-mulej. Imma Zakkarija qal lill-anġlu kif inkun żgur minn dan għax jien raġel xieħ u marti jimdaħla fi żmien. U jiġeb l-anġlu u qallu jiena Gabriel li qiegħed quddiem Alla u batni jinkellmek u inwassallek din il-bxara tajba. U issa talli jint ma jemminx kliemi li jagħti seħħ meta jasal il-waqt ara int tibqa' mbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Sa dan it-tant, il-poplu kien qiegħed jistenna lil Zakkarija u kulħadd staġeb bid-dewmien tiegħu fis-santwarju. Meta imbagħad ħareġ ma setax ikellimhom u intebħu li kellu xi dera fis-santwarju. Beda jfehmhom bis-sinjali u baqa' imbikkem. Wara li jimbagħad għalaqlu żmien tas-servizz tiegħu, reġa' lura lejn id-dar. Xi żmien wara martu Eliżabetta nislet fil-ġuf u għal 5 xhur sħaħ feċċet li tinħeba min-nies għax bdiet tgħid hekk għamel miegħi il-mulej
li joġbu jneħħi minn fuqi il-għajb li kelli quddiem in-nies. Il-kelma tal-mulej. Ir-rakkont tal-Vanġelu kif ngħidu dejjem iżjed mhuwiex sempliċement l-istorja li smajna llum ta' Zakkarija u Eliżabetta, imma hija l-kelma ta' Alla lilna. U dak li għaddew minnu Zakkarija u Eliżabetta ngħaddu minnu jiena u int. Ħanaraw ftit punti. Xejt Luqa dwar dawn iż-żewġ persuni. It-tnejn kienu ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas skont il-preċetti u l-kmandamenti tiegħu. Jew nagħmlu ftit eżami tal-kuxjenza. Illum jien kif jien quddiem Alla. Kif qed ngħix għall-ħajja tiegħi? Qed ngħixha b'sens ta' ubbidjenza lejn Alla. Zakkarija jmur fit-tempju u tmissu l-akbar xewqa li qatt kien ikollu saċerdot. Għaliex jitla bix-xorti li ju jidħol quddiem l-arka fil-post li jsejjaħ il-qaddis tal-qaddisin u hemmhekk l-uniku ċans ta' darba f'ħajtu jidħol jaħraq l-inċens biex jagħti qima lill-preżenza ta' Alla. Aħna mhux darba f'ħajjitna, imma ta' kuljum nistgħu nidħlu fit-tempju ta' Alla. Il-ħruq tal-inċens ifisser noffri lil Alla it-talbiet tiegħi. U kif id-duħħan tal-inċens ifuħ jitla lejn il-għoli, hekk ukoll it-talb tagħna nemmnu li jitla quddiem Alla. Tantu hekk l-anġlu xejdlu lil Zakkarija. Tibżax Zakkarija għax it-talba tiegħek instemet. Martek se tagħtik iben. Min jaf Zakkarija u Eliżabetta kemm snin kienu ilhom jitolbu minn żgħożithom li jkollhom tarbija. Saħansitra waslu fix-xuħithom li anke għan-natura huwa impossibbli li jkollhom din it-tarbija. Imma qal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Zakkarija però jiżbalja. Għaliex għal din l-aħbar li jagħtih l-anġlu Zakkarija jiddubita, jew aħjar jisfida, ipoġġi sfida u ma jgħidlux kif ħajjiġri dan, imma jgħidlu kif inkun żgur. Jitlob iċ-ċertezzi. Kif ilek ħajtek titlob din il-grazzja, issa qed ngħidlek li Alla sema it-talba tiegħek u inti titlob iċ-ċertezza. U dan jista' jiġri dan l-iżball li żjies min jaf kemm il-darba f'ħajjitna. Irridu l-provi, irrid iċ-ċertezza. Jew aħjar għax qegħdin ngħixu f'dinja tant maġla, irrida issa.
U x'jgħidlu l-anġlu? Talli jint ma jemminx kliemi. Talli jint f'kelma waħda għaliex jiena l-mibow ta' Alla ma ġejtx inwassallek il-kelma tiegħi, imma ġejt inwassallek il-kelma ta' Alla. Talli jint il-kelma ta' Alla ma daħħaltiex fejk, ma emmintiex sal-fond ta' qalbek, xi fisser mena? Li din il-kelma baqgħet barra minn ħajtek. U allura int ma tistax titkellem aktar dwar Alla, int li jint saċerdot li suppost titkellem fuq Alla u li twassal il-kelma ta' Alla. Int li jiddubitajt, int li titlob iċ-ċertezzi qabel ma jseħħ dan li qed jgħid il-mulej, ma intix se tkun kapaċi titkellem aktar dwaru. U għalhekk il-fom ta' Zakkarija huma magħluq. Imma dejn tista' tiġrilna u tiġrilna ħafna drabi jeżies, jekk aħna il-kelma ta' Alla ma nilqgħuhiex f'ħajjitna, fomna, minn fomna joħroġ kliem imma kliem vojt, paroli fil-vojt, kliem li joħloq firdiet, kliem li joħloq weġat, kliem li kif jgħid il-Papa Franġisku joqtol u mhux jagħti l-ħajja. Għaliex il-kelma li tagħti l-ħajja hija biss il-kelma ta' Alla u ta' dawk li jilqgħu il-kelma ta' Alla. Ejjew nitolbuh il-mulej Alla li ma nagħmlux deċiżjonijiet anke llum fil-Parlament tagħna. Sejra tittieħed deċiżjoni dwar jekk inħarsux ħajja ta' tarbija jew le. Ejjew ma ninsewx li l-ħajja hija don ta' Alla. Ejjew aħna wkoll imbaxxu rasna quddiem il-kelma divina. Ejjew nitolbu il-mulej biex din it-talba tagħna tinstema'. Biex din it-talba tagħna biex aħna nkunu poplu li minn fomna joħroġ ukoll kliem ta' tifħir li joħloq, li jagħti l-ħajja, li jgħin, li jqawwi, li jfejjaq u mhux li jkisser. Ejjew nitolbu l-Omna Marija, il-mara mimlija bil-kelma ta' Alla, il-mara li nislet fġufa l-kelma ta' Alla, il-mara li weldet il-Alla għalina, biex aħna wkoll inkunu nies li lesti li nagħmlu u nibnu ħajjitna fuq ir-rieda tiegħu. Sidna Ġesu Kristu ġie jżurna mill-għolej bħax-xemx tiela biex il-mexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Nitolbuh flimkien u ngħidulu ejja mulej u la tiddawwarx. Ejja mulej u la tiddawwarx. Biex ibnek li ġej isib fina poplu imħejji sewwa biex jilqgħu. Nitolbu ejja mulej u la tiddawwarx. Biex il-ġnus kollha jaħdmu biex titneħħa kull xorta ta' jasar politiku, kulturali u ekonomiku, biex kull bniedem jiġi dejjem rispettat fid-dinjità tiegħu għaliex huwa iben adottiv ta' Alla. Nitolbu biex il-morda u l-foqra isibu tassew il-faraġ u l-ferħ fil-miġġa ta' ibnek bil-għajnuna tagħna
li aħna fihom naraw lilu li ġej jiltaqa' magħna. Nitolbu għalina l-koll biex minn dan is-santwarju għażiż bħarsitna lejn il-Verġni imbierka inħalluha tkun għalina għalliema spiritwali ta' kif għandna nilqgħu u nemmnu il-kelma ta' Alla f'ħajjitna. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier Qaddis, inti ried li ż-żminijiet messjaniċi jitħabbru bil-ferħ ta' twelid ta' Ġwanni l-Battista. Għati lilna li qegħdin nifirħu nistennew bil-fidi il-miġja ta' ibnek li mingħajr merti tagħna ikun jistħoq ilna il-grazzja tal-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej, ħares lejn dawn l-offerti dgħajfa li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek, imlijhom bil-qawwa tiegħek biex jiġu ikkonsagrati lilek bi Kristus Jiedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Jiedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om Verġni stennitu bl-akbar għoża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u urjieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet tal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdussija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll
għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsoqlix, tħol taħt is-saf tiegħi, iżda jitkellem u ruħi tkun mfejqa. Ġisem ta' Kristu. il-mulej biex jeħles li
Nitolbu. Niżżuk ħajr għal kull ma tajtna u Alla li tista' kollox. Fil-ħnina tiegħek nissel fina x-xewqa tal-ġrajja li sejra jisseħ fostna. Ħalli b'qalb safja nilqgħu it-twelid tas-Salvatur tagħna bil-ġeħ kollu li jistħoqlu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew nitolbu flimkien l-Omna Marija biex tqawwi fina tassew ir-rieda li nażlu l-ewwel il-kelma ta' Alla. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.